kull tifel u tifla jipprovaw jaqbdu mal-ġenituri u jgħidu dejjem tort tagħhom, imma fil-verità vera tort il-ġenituri li il-ġenerazzjoni tilejn aħna daqstant obeżi. Għax, ara, ġan, bħala ġenituri dejjem it-tfal jiġu l-ewwel qabel kollox. Li ma jindunawx ħafna ġenituri, huwa li qabel it-tfal jiġu l-ġenituri, anka fil-proċess tan-natura. Inti qabel ma jkollok it-tfal. Ma jistax ma jkollok Ekku. l-om u l-missier. Sewa. Ħafna minn nies li jagħmlu huwa bil-kontra. Illi jpoġġu dejjem it-tfal l-ewwel. Allura x'jiġri? B'konsegwenza, dak li mhux qed jagħmlu il-ġenituri ħajrifletti fuq it-tfal. Mela pereżempju ġan, x'ħanaqbad ngħid. Jiena nut li t-tfal tiegħi ngħidilhom isma' sabiħ mur iġri naqra u jiena dejjem bil-qiegħda. Jew sabiħ tpejjibx ta' u għal bżonn li qed ngħidlu tpejjibx qed impejjeb fuċċu. Għax inti ħadd tidher ta' ipokrita, m'hemmx kelma oħra. Ġifieri you need to lead kif jgħidu bl-Ingliż by example. Allura, x'irridu nagħmlu aħna bħala ġenituri? Aħna bħala ġenituri irridu naraw li qed nagħmlu dawk l-affarijiet li rridu lil uliedna illi jagħmlu. Nismajni miljun darba, però kemm nagħmluha għalihom. Jien naħseb illi kważi qatt ma ssir jew vera rari li tara. U hija ipokrezija, għal xejn naqbdu jiġifieri ma' reliġjonijiet ngħidu rajtu x'għamel dak it-tali, basta jmur jiprietka, pereżempju, jew rajtu x'għamel ieħor basta jrid imexxi l-iktar pajjiż kbir fid-dinja mbagħad jiżbaljaw. n-nies ħajġudikaw bħala ta' ipokrita jekk inti if you don't lead by example. Ma dik number one. Sewa. U għalfejn qed ngħidlek ġan. Semmejni il-ġimgħa l-oħra dal-eżempju wkoll. Il-famuża funtana ta' Tritoni. Le, inti semmejt il-ta' Trevi. Ta' Trevi, ta' Tritoni. Ta' Tritoni semmejta jiena vera wkoll. Ok. Vera semmejt jiena. Imminti għabbali naqra allerġiku għal-belt, allura tipprova sib l-iżbali. Daħalniex fis-sejja. Jakkar karislint. Suġġett ieħor. Mela, kieku l-funtana fejni l-Italja jew il-belt, all right, ma jieħdux ħsieba, mhux ħadibqa' tattira t-turisti u r-ritratti u l-kummerċ li ġib magħha. Imma għax jibidlula l-ilma, jaraw li qiegħda taħdem sew, eċċetera, awtomatikament ħadibqa' tattira il-progress. Sewwa. L-istess ħaġa aħna. Jiena jekk bħala ġenitur ma niċċaqlax, ma nikolx sew, ma norqodx sew, x'eżempju qed nagħti l-itfal li jisma' ħa nagħmel bħal ommi u ħajbda jiġri li bħal ommi. Ħanibda nintelaq, ħanibda nitażżen, ajmalem, ajmalaw. Allura kollox irid jibda mill-ġenitur. Vera li qed tgħidu żgur li kull meta tisegwina jaqbel miegħek. Ma jiena fil-veru sens, jiġifieri ninkwieta u tini ġewwa l-kelma hija eżatt. Illi kolli ħafna pereżempju telespettaturi, speċjalment minn iċempel, illi tinkwetani, x'għamilt illum. U kieku xi ħadd jgħidlek pereżempju, tħarriġt jew anka t-tip ta' ikel u riċet, issa mawx programmi, kważi għaw eżagġerazzjoni ta' programmi bikċina. Imma kemm aħna konxi vera minn dak li niklu, maħniex. Ħankun onest miegħek ta' mhix l-informazzjoni li hawn nieqsa, l-azzjoni li hawn nieqsa, daraw min ibelħek. Tgħid il-madoffi da jgħallimni kważi fuq nutrizzjoni jew fuq exercise, kollox jaf. X'jagħmel minnhom? Kważi xejn. Jiena ħobb inġib l-eżempju, immaġina il-professuri pereżempju illi għandna. Jitalmu dak kollu u ma jgħalmuħx lil ħaddieħor. Ġifieri huma talmuh għal daqsxejn ta' moħħ u daqshekk. Ma mixxewx lil ħaddieħor. Però grazzi għal dak in-knowledge li jagħmlu u għax għalmuh lil ħaddieħor, ara kemm hawn iktar nies li għandhom dak l-istess knowledge. Aħna l-istess. Nista' nkun espert fuq suġġett, jekk ma nagħmel xejn fuqu, tiltu għal xejn. U l-informazzjoni kif nistgħu verament nagħmluha. Bravo. Għax din hija fis-sens tifhimniex ħażin ta' ma fanx li wieħed jipritka. Fimtek 100%. Imma biex tagħmilha eżatt. Il-laħwa x'baħar jaqsam. Trid taqbad u tgħid isma' jekk jiena pereżempju ejja ngħidu għal mod tal-kelma għandi bżonn nagħmel l-exercise. Mela illum mhux għada ta' illum ħanaqbad dak it-telefon u nara fejn semmur. Imma l-ġenituri infushom jien qed ngħid. Għax il-ġenituri jistgħu jiktbu tfal f'nurseries, jistgħu jippruvaw jipromovu li jgħixu ħajja. Imma meta inti tmur id-dar u għandek dal-platt illi preparatu l-mara jew ir-raġel jew minn hemm id-dar. Naqblu. U dan il-platt mhuwiex san. Naqblu. It-tifel inut li ħadd tipprova tgħidlu biex ma jkunx obes. Bla dubju. U daw kif qed tissemmi anke inti, dawn huma bidliet żgħar li ħajħollu differenza kbira, f'liema sens. Jekk jiena npoġġi quddiem il-mara tiegħi pereżempju. Minn fejn iridu nibdew. Bravo, jekk jiena impoġġi quddiem il-mara tiegħi ngħidu isma' konkretament, mela l-itfal qed nieħdu ħsiebhom milla sa żeta. Kollox qed nagħmluhom aħna. Inħallsulhom l-iskejjel, naraw li ma jonqoshom xejn. Tal-ġen. Imma jiena u inti maħniex qed nagħmlu xejn minn dan. X'eżempju qed nagħtu l-itfal illi jisma' ħilla nikber inkun bħalhom bħal missieri. Jew basta huma missieri jipritkaw u minnhom ma jagħmlu xejn mela jiena nista' niġi nitnellaħ ukoll. Ma x'iridu nagħmlu? Jiena u inti bħala l-ġenitur ta' dawn it-tfal, irridu naraw illi aħna ħnibdew nippreparaw ikel aħjar. Mela minn għada ħi. Jew għal bżonn ħanerġa' nirranġa anke jiena stess, millum ħanibda dak il-kabord
L-imbarazz li għandi, jew donazzjoni, jew fiż-żibel. Dan l-ewwel pass konkret. Issa minn qed isegwina jekk Waħda. verament irid jibda jbiddel il-ħajja tiegħu, jieqaf jeqret u jibda jaġixxi. L-ħaġa li għandek tagħmel huwa Tindifa l-kabord. wara li aħna nmorru għal riklamar jew wara li aħna nagħlqu l-programm, iftaħ il-kabord ukoll. Daqshekk, u neħħi, donazzjoni jew fiż-żibel. M'għandekx għalfejn tiklu inti m'intix iż-żibel. Number 1. Number 2. Konkretament ħassib xi ħaġa tal-exercise li inti tieħu gost tagħmel u li tista' tibqa' tagħmilha. Għal xej, u biex niċċajta normalment, għax ħafna mill-irġiel naf li l-bale forsi mhux daqshekk favorit tagħhom avoljaw ballerini primi. Nidhom isma' mur il-bale għal mod tal-kelma minn issa sa ma talaq il-50, għax hekk il-bale ma joġobniex mhux ħanamlu. Sib sport, sib attività illi mhux biss tieħu gost tagħmilha imma timmaġinak li tibqa' tagħmilha, għax awtomatikament ħatibqa' tmur. Imma jibda mill-lum. Għajt isma' jiena l-lum pereżempju ħanċempel, ħalli mmur nieħu parir, ħalli mmur nitkellem, jew illum Ġifri anke ma tafx l-isport kollu li hawn jew ma tafx xi tipi ta' eżerċizzi. ċempelaw biżejjed u għaw diversi nies li esperti li jistgħu jigwidaw jekk ma tafux għamlu kuntatt magħna u aħna nkunu nistgħu nigwidawkom ukoll. U anka għal-bidu. U tibda minn hemmhekk. Eżatt, anka biex intelfek naqra ġan. Forsi mqarit ċempel lil sieħbek tgħidlu isma' qabel ix-xogħol nibdew morru nimxu naqra, bdejna minn x'imkien. Tlaqna minn hemmhekk. Dik number 2. Number 3, imbagħad iridu ndaħluha fit-timetable. Mela sewwa li tifel li waslu privat fil-5 nieħdu l-mużew fis-6 u jiena m'għandix naqra ħin għal diżżaq li għandi. Tajjeb, u ħanitkellem f'ġimgħat oħrajn, ġan fuq da suġġett illi dik iż-żaq hija bomba mhix jamana. Ħankunu onesti. Hawn nies li jqumu fil-għodu sa flaxxa jkunu ħallewna. Għax dak il-waste huwa kollu impatt qawwi fuq il-qalb. Kollox. U x'jista' jiġri kulħadd jaf, jiġifieri metri taħt l-art nistgħu nispiċċaw, ħanitkellmu ċar. Mela, jiena għamilt schedule daħħalt appuntament illi jiena dik in-nofsija ħanagħmel l-exercise. Pjanajta. Issa, idealment dak l-exercise namlu ma' nies oħra. Għaliex? Għax fejn laqda hemm is-saħħa. Mela jiena mhux ħammur biss għall-exercise imma ħammur għax ma ġan ngħid kelma. Għax ma Tony nitkellmu fuq il-futbol u ma Doris nitkellem fuq it-tisjir, għandi l-ħbieb hemm. Ekko. U l-ħbieb anke jekk m'għandix abtit nitrenja, il-fatt li ħobb nitkellma magħhom kelma wara ħajjduk. U jekk li Doris ngħidilha isma' jien m'għandix abtit illum. Ejja law. Fejn laqda hemm is-saħħa. Dik importanti wkoll. U naturalment l-aħjar ikun hemm gwida professjonali. Mela kemm bħala avukat titieħu parir inti legali mhux ħataqbad tmur il-qorti tiddefendilek innifsek. L-exercise u nutrition l-istess. L-aħjar ikollok il-coaches illi inti biex tasal riżultati ħatasal iktar b'mod safe u tasal iktar malajr għax għandek gwida ta' min studja s-suġġett u ta' min probabbilment anke għadda mill-istess triq tiegħek. Matteus, jiena nirringrazzjak ħafna. Grazzi lilek. Il-balluni għad f'saqajkom, intom kollha li qed insegwu l-programm tagħna wara l-ofsinhar, sta għalik illi tara x'se tagħmel jew tibqa' tgerger u tonfoħ u juġani lem u għax it-tfal jagħmlu hekk jew inkella bda inti stess ħurridni fidejk u bda mexxi l qudiem kif s'issa mxejt u kabbart il-familja tiegħek. Forsi tista' tkabbar aħjar fidejk. Ħammorru għal telebeħ u nkunu magħkom minn hawn ftit tal-minuti oħra.